L-aħħar parti tal-programm Inwar ta' kull ġimgħa aħna niddedikaw għal l-ilsien Malti. U dana namluh bil-għajnuna ta' l-Akkademja tal-Malti. Kull ġimgħa aħna ikonna mistieden speċjali, mistieden illi ta' is-sem tiegħu fil-kitba bil-Malti. Illum bi pjaċir nilqa fl-istudio stana waqt dan il-programm lil Giusy Gatt. Giusy, insellimlek u nixtieqlek il-lejla it-tajba. Biru kol, grazzi, u nsellem ukoll l-semmija kollha tagħna. Fil-fatt, Giusy Gatt huwa l-awtur tal-ktieb qiegħda fil-ponta ta' Il-Sini. Se nitkellmu ħafna dwar dan il-ktieb, illa għaliex jiena fl-idea tiegħi huwa ktieb importanti ħafna illa għaliex huwa ġabra ta' kliem b'mod partikolari illi jintużaw jew kienu jintużaw fis-snajja Maltin. Imma barra minn hekk Giusy Gatt huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda Maltija tal-Folklor u anke huwa l-editur ta' l-organu uffiċjali tal-Għaqda din hija edizzjoni sabiħ ħafna jisimha Limnara. Imma Giusy, qabel ma ngħaddu biex nitkellmu dwar dawn il-pubblikazzjonijiet, għajdilna ftit. Kif lejt interessa ruħek fl-ilsien Malti inti? Mistoqsija dejjem nieħu gost li jagħmlu ila għaliex nipprova nwieġib anki għalija nnifsi. Forsi wieħed jista' jgħid li għax hekk għax twilittek, ma dik speċi mhix tajba biżżejjed. Allura naħseb jiena li il-bidu kien il-fatt li jiena twilet ġo familja rurali tar-Raħal ġifieri iż-Żejtun u forsi anke l-familja tiegħi kienet anke daqs aktar rurali mill-kumplament tar-Raħal u ommi u missieri bħal familja kumplament ta' familja kellmuni bil-Raħli bid-dialett. Dinna kienet ħaġa komuni fi żmieni, sewa jiena twilet 1955 ġifieri fit-tfuliti kienet fil-bidu tas-sittinijiet. Allora inti tidra minn kmien illi tinduna li id-dar titkellem b'mod. U mbagħad il-knisja jew il-mużew jew l-iskola hemm varjazzjoni taħseb. Jiena ikolli ngħid ċar f'frażi li qatt ma kelli diffikultà biex naqleb minn ħaġa l-oħra, ġifieri meta inti qed tgħidha d-dialett. Ġifieri ma jiena meta kont immur id-dar nitkellem bil-patuta brudu xeħem u leħem u xafin. Mbagħad pelli kieku xejn naqleb u nitkellem bil-pulis. Ġifieri però din interessanti dan il-qalba ta' malaj mal-ħsieb. Però mbagħad meta ta' 11-il sena jiena għaddejt għall-eżami tas-sekondarja, kien isir eżami tas-sekondarja. U ħriġt mir-Raħal, mort fi skola Raħal ġdid, ambjent proletarju xorta, insomma. Hemmhekk tinduna illi ħafna mit-tfal sħabi ta' dik in-naħa ħafna jew xi kliem illi għalija kien komuni għalihom ma kienx għaseb komuni. U tibda bla ma taf anki staqsi daqs waħda għaliex, sewa. Għalija kien ta' vantaġġ għax dal-fatti kienu joħorġu meta naqraw il-letteratura Maltija, ġifieri kif tafu fi żmienna dak iż-żmien sewa l-Malti kien miktub Malti daqs waħda safi l-antika, insomma, u għalija ma kont ninnavika fih bħal kikun xejn. Ekku, kienet ħaġa ta' kuljum li tuża dak it-tip ta' Malti. Imma għal ħadd ieħor kien stramp jew ma jiftihamx. Li hija ħasra daqsxejn, għax pereżempju jien għadni sallum insewwed qalbi ħafna. Pereżempju, reċentement fuq Facebook xi ħadd beda jsaqsi x'inhi l-kelma żina. Mhux żina, għax żina naħseb jafu aktar minn żina. Imma żina ommi kienet tuża l-ħin kollu, sewa ġifieri żina ġej minn iż-żejjen tiżjin, sewa hija dekorazzjoni, dak qiegħed hemm maż-żina biss. Dari kienet magħrufa. Issewwet tika qalbek speċi li n-nies illum ma jafux. Ma jużawix. Ekku, pereżempju, kelma oħra li kienet tużaw kienet il-kelma tirex, pereżempju. Riċentement smajt l-isqof tawdex juża fil-ħabta tal-ġimgħa l-kbira lejt insomma. Ommi tajt pereżempju ħabbat lek xi ħadd fuqek u ma jkollokx imqarfix kullu minata xi tieħ tirex, sewa. Tistħi. Ma iktar mill tistħi għax tistħi huwa mod ieħor, tirex ġifieri tħossok minn ġewwa. Tħoss il-sens taħtija. Tifhem. Bid-dialett kienet tiġi turox. Sewa, dinha wkoll dan l-sibiet differenti, sewa.
Minn barra li il-klim jintilef, allura il-sofistikazzjoni tal-lingwa tintilef ukoll, imma affarijiet laqqashom minn missier ma kienu jafuhom, sewa ara kemm intilfu affarijiet. Jinaf pereżempju jekk jien ngħid xi ħaġa u taqbes inti tgħidli emmu malajr fattara. X'inhi l-kelma ftara? Ġew minn ftira, li għamilt ftira għamilt froġa ġifieri. Imma possibilment li mhux hekk il-biċċa, dari kellna hawl li jgħid il-fom jiftar il-qalb. Ġifieri il-fom jinterpreta dak li hemm fil-qalb. Ġifieri ma li tisma' nitkellem jien tajda fissat mela jiftar tfisser jinterpreta. Mela x'aktarx li oriġinarjament meta tgħid malajr fattara, kienet tfisser malajr fattara malajr ta' l-interpretazzjoni tiegħu, sewa. Issa llum aħna m'għandniex kemm interpretazzjoni bil-Malti safi, interpretazzjoni bit-Taljan. Imma il-lingwa tiżvaluta hekk. Pereżempju, għaliex l-imħallef sal-lum għadu jaqta' is-sentenza. Jew inkella jekk jiena ngħidlek ħaġa moħġaġa inti taqtaħħa. Iva. Biex tkun qtajta bl-imqas, le, għax dak qabel il-qadi kien li jaqda jagħti l-qada il-ġudizzju. Infatti ftilu semma Pietro Kaxaru tal-Kantilena. Dak kien jafa dik il-kelma għax l-ewwel vers tal-Kantilena tgħid xidew li middet fisser il-kant l-anja xidew il-qada jaġirini tal-inħadditkom. Jiġifieri kien l-anja tal-ġudizzju. Ġudizzju sens is-sentenza l-kundanna li nqatatli. Jiġifieri jiena inħoss li nitilfu s-sens ta' kliem sewa huwa ħażin għal-lingwa tagħna. Għalhekk kelli interess fil-kitba, pereżempju l-ktieb qiegħda fil-Ponta tal-Sini. Ħafna drabi jkun diffiċli biex tiskrivi x'fih. Mhuwiex eżattament il-kliem ta' snajja, imma hija terminoloġija illi ma doffi tibda minn kelma u tiftaħlek baħar ta' possibiltajiet. Ekku interessanti ħafna. Jekk is-semija tagħna jixtiequ jagħmlu xi kumment jew inkella tagħmlu xi mistoqsijiet il-Ġużi Gatt, tistgħu iċċemplulna fuq 22913395 jew 22913396. Ara Ġużi, inti semmejt il-ktieb u diġà tajtna xi eżempji ta' x'insibu f'dan il-ktieb. Fil-fatt ilek ftit li ħriġtu u hekk. Naħseb ilu xi 5 snin li ħareġ sewa u dam xi 5 snin biex sar għax tafin biex tiġbor xi waħda riċerka u jgħaddi żmien. Però għandi pjaċir ngħid ukoll li bħalissa hemm il-possibilità li fix-xhur li ġejjin joħroġ it-tieni volum. Se jkun fuq l-istess linji l-istess ħaġa. Fuq is-snajja u fuq ix-xogħol. Nittama li jkun jismu qiegħda fil-Ponta tal-Sini t-tieni ktieb. Taqbad suġġett imma pereżempju f'dak il-ktieb fl-ewwel wieħed jekk nitkellmu fuq il-foħħar, pereżempju, mhux biex noqogħdu ngħidu lil nanna kienet taqli l-bajt fit-tigan, sewa, imma biex kull min jitkellem fuq l-arkeoloġija ngħidu aħna, ikun jaf id-differenza bejn dorga, annata, żir, sewa mhux jgħid kollox ġarra speċifika. F'isa sejn tgħid storja interessanti tifhem li tagħmel sens u l-interess tan-nies. Ekku fil-fatt meta qrajt dan il-ktieb qiegħda fil-Ponta tal-Sini u ngħidlek il-verità dejjem ħafna drabi irreferejt għalih biex insib il-kelma eżatta bil-Malti kif inija. Imma il-sabiħ huwa li inti ma tajġ biss isu ħanajdu hekk dizzjonarju ta' kliem li kienu jintużaw qabel u issa kif qed jintużaw, imma anke dwar isnajja Maltin uħud minnhom forsi laqqas bissa għadhom jeżistu. Ma iktar mill-isnajja huwa l-istorja, sewa ġifieri isu enċiklopedija aktar mill-dizzjonarju, inti tagħti il-fatti il-klim bħaċċi rasa tiskanta tibda minn post u għalla bissja fejn tispiċċa. Per eżempju, f'dan il-ktib il-ġdid li ħireġ għandi artiklu li għal-qalbi ħafna jismu Is-sema bil-Malti. Ngħidu aħna. Sewa ġifieri fuq l-ismijiet tal-kwiekeb li kienu jużaw is-sajjieda qabel imma mbagħad tiġbora f'aktar tarif sewa mhux da. U jien nieħu gost ngħid ukoll li għad hemm ħafna xinġabar u ħafna xintilef. Per eżempju, snin ilu
kont qiegħed għawdex. U kont qiegħed f'restorant magħruf il-Lumala, insomma li sidu kien jieħu gost jiġi ħdejk jarak ġdid speċjalment u joqgħod jitkellem miegħek insomma. U kien rana li kien interessati fil-Malti u fil-folklor hekk u għalina fuq iż-żmien meta kien ibbaħħar ma' xi sajjieda. U waqt li jitkellem biex jispjega l-fatt li darba sapruħu bej sema u ilma, ma jara xejn. Qal dil-kelma, qal u kif konna hekk fir-roħob kemm tara bajnek ma tara xejn. U r-roħob speċija kelma li veru hija interessanti, minna tista' tagħmel storja sieħa. Ħalli nieħdu telefonata. Hello. Susan. Hello. Lejla tajba. Hello. Hello. Lejla tajba. Lejla tajba. Kert nogost nisma' l-programm. Le, Iva, ħaġa waħda, dan il-ksib li qed joħroġ li ħareġ Juicy Gatle. Iva. Hemm possibilità li jiġi li jiddaħħal fis-sistema tal-Malti? Jew ħajoħroġu min jinteressa jaqra jitgħallem u min ma jinteressax ma jitallimx, għax importanti naħseb u li ċertu kliem ma jinteress. Sewa, inti qiegħed tagħmel referenza għal kurrikulum tal-iskola, jiġifieri? Mhux hekk la fih daqstant ġid tal-lingwa Maltija. Jiena tweġġani wkoll, eżempju kelma sempliċi bħal meta ngħidu skont, inqatat mill-użu għamilniha bit-T. Għax tinsema bit-T. Għandek skont sekondo u skont diskant. Għandhom jitkitbu differenti, għalfej għax jinsemgħu bit-T, nikbom bit-T tnejli. Dak argument ieħor. Mhux argument ieħor, jew il-lingwa ħantejbuha, inkella ħannaqsuha. Għax issa waqajna kelma waħda minn tnejn. Ma naħsibx li argument ieħor, ma nafx għaġi se żball imma. Le, minix ngħidlek li m'għandux kelmiet. Minix ngħidlek li m'għandux ikun. Nużaw waħda. Fimt? Jiġifieri. Anyway, għandek il-konsonanti dajfin u allura it-tif fl-aħħar tas-sentenz tal-kelma tinstema' tif. Vera. Imma m'għandniex nwaqqgħu. Kena deċiżjoni dik. Iva, grazzi tal-komment, sinju, grazzi ħafna. U proset, ngħidlu lill-Mr. Gatt. Grazzi ħafna. Saħa lejla tajba. Insomma, jiena m'għandix xi entużjażmu kbir biex il-ktieb imur fl-iskejjel, għax ħafna drabi meta tisfurzah u jsir ktieb ta' studju jitlef ħafna mill-poeżija tiegħu. Però l-verità hi li sorpriża kbira tiegħi, insomma, intlaqa tajjeb il-ktieb, sewa ġifieri fil-fatt naħseb li bħalissa ma ssibux fil-ħwienet out of stock dik hija l-kelma. Jiġifieri ħafna saru jafuh u ħareġ ħafna ġid naħseb jiena, insomma Malta aħna pajjiż żgħir. Iċ-ċokon għandu ftit tal-problemi, ma għandu l-vantaġġi wkoll. Jiġifieri dak li tagħmel fil-ħajja jagħmel ħoss xi kultant jekk ikun xogħol li jintlaqa. Jiġifieri jiena kuntent illi pereżempju bħalissa Suzy Malvin qed qalleb il-ktieb u hemm il-kapitlu fuq l-insiġġ. Fil-fatt U fuq l-insiġġ ħadd ma kien kiteb mod daqsxejn ċar bid-disinni ta' fint li kien hemm. Jiġifieri u naf li sar ħafna ġid fis-sens illi issa hemm it-tarif u min irid jista' jużah. U mbagħad isiru ħafna proġetti fl-iskejjel, isiru teżid fl-università. Jiġifieri fid-dinja inti tgħid kelma u jekk xrara tkebbes ħuġġieġa sieħa insomma ġifieri hija kuntent b'dak li sar bil-ktieb. Nittama li t-tieni wieħed ikun tajjeb daqsu. Ekku fil-fatt Juicy illa għaliex inti semmejt l-insiġġ u fost il-kidba illi inti għamilt fuq dan is-suġġett issemmi it-tajjar. It-tajjar kienet industrija kbira ħafna għaw Malta għaliex kien hawn l-industrija tal-qoton u xek. Imma minħabba l-żminijiet jinbidlu anke din il-produzzjoni tal-qoton kellha tispiċċa. Imma se naqra imqar paragrafu wieħed ħalli nieħdu wkoll idea dwar xiex qegħdin nitkellmu. Mela, inti ktib dwar it-tajjar u ktibtek. Is-suf jintażel bil-mażel, imma it-tajjar jintażel bir-raddina. Ba spjegajt li hija l-spinning wheel. Ir-raddina għandha il-vantaġġ li bija tista' tażel ferm aktar bil-ħeffa. Imma biex taħdem tajjeb, l-raddina
trid tagħtiha materjal minfux, infettaħ u mpaħpaħ tajjeb. Il-qoton ipaħbħuh billi jdoqquh. Meta jindaq, il-qoton isir tajjar. Is-suf tan-naġa li tinfex bis-swaba tidek ma jkunx impaħpaħ biżżejjed biex tkun tista' taħdmu fuq ir-raddina. Biex ikun tajjeb għar-raddina, is-suf irid jintmaxat bimxat apposta. F'Malta Għawdex dan bid-dera ma tantx kien isir. Is-suf kienu jħalluh għal mażel u r-raddina kienu jħalluha għat-tajjar. Il-verità hi li il-qoton sewa kienet industrija kbira li fuq kienet tiddependi Malta, ġifieri qabel. Aħna ma konniex nipproduċu biżżejjed qamħ, sewa. U bil-espressjoni tal-qoton u tad-drappijiet kollna nġibu l-flus biex nixtru dak il-qamħ li kien jonqosna. U kulħadd kien jinsa, ġifieri l-nisa tad-dar ħafna drabi kienu jinżġu l-ħwejjeġ huma. Ġifieri hija veru mhux disgrazzja ma ġeb kbir li llum intilef kull sens tagħha dil-industrija sewa. U inti tkoll it-terminoloġija. Pereżempju id-daqqaq illum ħadd ma jaf għaliex jgħidulu daqqaq. Il-verità hi illi anki hija kurjuża li aħna fil-mużika għandna l-kelma daqqa u ndoq ngħidu aħna. Issa qed jiġi aċċettat li l-Malti huwa ġej mill-Arbi. Sewa jekk inti tgħid lil wieħed Arbi tgħidlu jiena indoq it-tambur. Jifmek, forsi tambur ikun jaf eżatt x'inhu ma li ddoq it-tambur mbagħad tagħmel sens, ma nix strabba. Imma jekk inti tgħidlu mbagħad jiena indoq it-trumbetta. Jinfaq jitħak għax iddoq it-trumbetta jifhimha. Inti taqbad it-trumbetta u tħabbata mal-ħajt. Għaliex id-doq propja hija u l-percussion sewa biss, ġifieri ndoq il-bib pereżempju, u lilek intik daqqa ngħidu aħna, mela t-tambur indoqqu wkoll għax inti id-daqqiet, ġifieri jew forsi anke l-kitarra ndaqqa forsi id-daqqiet inti fuq il-watar. Ma trumbetta le. Imma trumbetta issa ma ddoqqix propja għal xi ħadd tarbi sewa malek id-daqqa għax id-daqqa idoq sewa jagħti id-daqqiet. Jagħti id-daqqiet fuq il-watar, il-qaws insomma biex bati paħpaħ il-ġifiri. Ma dan il-klim għadu jintuża. Le, ma dux jintuża, ma dak huwa s-sabiħ tal-lingwa, sew dak li interessani fil-lingwa jiena l-istampi li joħorġu meta inti tkun taf il-nisa tal-lingwa minn fejn ġej. Dik li qed jintilef ħafna drabi. Ma meta wieħed janalizza ċerti terminoloġija fil-Malti, joħroġ xi tarif minnu, joħroġ għalija joħroġ kemm trid issa jekk trid taċċetta dak it-tarif hija ħaġa, pereżempju ħannejt xi ħaġa li jien naf probabbli kontroversjali xi ftit, imma ġibu qudiem għajnejkom din ix-xena. Jiena nħobb niġib pereżempju lil Nannuwi. Nannuwi 100 sena kien bidwi ma jafx bil-Taljan jew bl-Ingliż, ġifieri kien ma kien artikolat fil-sienu, kien jaf bil-Malti tal-irħula jisu bħal lawċin edwan. U ġibu dimunajkom li espert illi jaf kollox fuq il-lingwi semitiċi jisimaw jitkellem da Malti safi tal-irħula. U jgħid il-madoffi jgħid Arbi qed jitkellem da Nannuwi ma Arbi gustus. Għax jirrealizza per eżempju illi dik il-kelma Arbija għal dak ir-raġel illi jaħdem l-art bl-imas aw bil-moħrit, Nannuwi ma jafix dik il-kelma. Għax il-kelma i felleħ. U Nannu ma jafx x'inhi il-kelma felleħ. Min flok jinduna l-espert li jaf kollox li minn ġi Malta qal jiena bedwi. U bedwi jaf sew x'inhi dal-espert għax jaf kollox sewa. Il-bedwi huwa l-antitesi, il-kontra tal-felleħ, tal-farmer. Il-bedwi huwa dak li jiġri bil-merħliet sewa. Dak li aħna nifhom bħala bedwins issa sewa. Sewa. Mela il-bedwi huwa dak li jgħix bir-raj tal-bejja sewa. Issa ħankomplu għad l-istorja tal-abnejnija. Jinduna wkoll li imkien fid-dinja Arbija tal-lum il-kelma raħal ma tfisser village, jaf minn fejn ġejja l-kelma, dik ġejja minn erq ta' verb, illi tfisser tagħmel vjaġġ. Aħna għandna ħiel ta' ħadin xejn pereżempju ġużi irħiela għalhom it-triq, irħiela lejn il-belt, sewa. Mela, x'kien jagħmel il-bedwi propja? Il-bedwi kien jerħel mal-merħla, sewa. U l-merħla terħel miegħu, u meta kien jara kollox miexi, sewa,
it-tinet, il-merit. Kien dak raħli nerħel bih il-vjaġġ, raħli, sewa. Għalhekk l-irħula huma kienu fin-nisel kollha ir-raħal ta' xi ħadd, ir-raħal ta' xi ħadd kuljum hu balzan, xi ħadd li jismu Lija, xi ħadd li kuljum hu Attart, xi ħadd li jismu Safi, għax Safi huwa isem ta' raġel, sewa. Għax dak qabel kien raħlu, jiġifieri xi darba xi ħadd li kien jgħid jiena bedwi nerħel mal-merħla, niġri, raħlu sar tal-ġebel issa ntrabat mal-art, sewa. Però baqgħu jgħidulu ir-raħal ta' dak u r-raħal ta' dak fil-kien jemmu u li jgħidu n-nisa tagħhom, il-kuġini, sewa mbagħad dak ir-raħal li qabel kien jimxi u sar tal-ġebel. Mbagħad kiber u sar l-irħula li nafu aħna. Ġifieri din l-istorja ġrat mhux f'Malta, sewa ġrat fi Sqallija. Sqallija kienet arbija wkoll 1000 sen ilu u anke fi Sqallija kien hemm rakal dak u rakal. Ġifieri jekk nisaqsejtni jekk il-kliem jgħidilni xi ħaġa fuqna fuq l-istorja, iva hu xiftaħ twieqi u jagħmel stajjer kbar se jekk inti trid tmur hemm, dik hija kwestjoni oħra. Jiġifieri biex wasal biex tiġbor flimkien dawn il-terminoloġiji, dan il-kliem arkajku, kliem antik Malti. Rrit issib l-erq tiegħu fl-arbi allura. Jina naf ftit arbi biex ninnavika speċi fil-sin Malti. Ma jina kelli l-vantaġġ li dan il-kliem arkajku speċi ma qatx niġri ħafna warajh, kif qedlek ġifieri niesi kienu jitkellmu bil-Malti tal-irħula ġib qudiem hekk lawċin, ngħidu aħna. Ġifieri jiena il-kliem arkajk smajtu jintuża b'mod naturali ħafna. Anki fit-tfuliti, ovvjament kien beda jintuża. Ma ġifieri jien pereżempju tal-eżempju dejjem insemmih. Darba ġiet in-nanna id-dar. Alla jaħfirha somma. U ridet tfisser lil missier dal-kunċett li qed tgħidlu li meta x-xitla tali xitla issipruha fit-tali ċirkustanza. Ix-xitla jkollha tendenza li titla' l fuq u ma tagħmilx weraq. Issa dan il-ħaġa biex li qed nispjegalek kien li biex nispjegalek kien irid noqgħod inxejjer idejja. In-nanna li l-missier qatlu ix-xitla tisserdak u ma tferraħx. Tisserdak tagħmel bħas serduk, titla' tagħmel rasa fuq. U ma tferraħx ma tagħmilx frejja, sewa. Issa missier ma qgħidilha fema mill-ewwel, sewa ġifieri dak-diskors kien kien x'kien xi ħaġa ta' kuljum li issa meta inti mbagħad tidħol daqsxejn waħda fl-etimoloġija jgħidulha fin-nisel tal-kelma tibda ssib ħafna affarijiet gustużi ħafna. Ngħidu aħna hija ħasra pereżempju li aħna tlifna s-sena nitfgħu ħafna kliem bla doċ ngħidu aħna nitwebbel b'xi ħaġa pereżempju u kif ifettillek sewa u nitqanna. Daw kollha ma kienux klimek sewa pereżempju l-qana tfisser rassenjazzjoni sewa u nitqanna biha kolli nirrassenja ruħi sewa. Ġifieri ngħidu aħna darba missier ħabib tiegħi li huwa direttant bħali insomma ma wkoll kien jissorprendi ruħu b'xi kelma li jisma' minn nies insomma. Missieru għallu kont tiwi għal daqsxejn fenek. Tiwi, it-tiwa hija dak li tal-mużew kien jgħiduna l-konkopixxenza, sewa dak li twaqqak fid-dnub, xi kont tiwi fil-kont naqali, għax kont veru mlebleb, sewa dak it-tip. Anke kelma tlebleb. Tlebleb iva. Sabi ħafna, pereżempju daw id-dilettanti tan-nar għand wieħed mill-murtali tagħhom jgħidulu stilla ta' tleblib. Jidek l-istilla meta l-murtali faqqaw, jkun hemm ħafna dak isu l-frak tad-deb, għax dak il-bilbu, ġifieri fin-nisel tal-kelma, anki l-kwiekeb il-bilbu fis-sema jtebtbu, ġifieri sewa. Jew bandiera tlebleb fir-riħ ukoll. U l-bdiewa kienu jlebilbu l-affarijiet tar-raba, billi pereżempju jkollhom xi tewm pereżempju b'ħafna qxur fih, jitfaħ fir-riħ minn fuq għal isfelek biex ir-riħ tajjar dak il-qxur, għallu kun qegħdin il-bilbu kollox. Ma ġifieri qed tifhmu kif ħafna kliem tlifna s-sens tiegħu. Ekku ma ġużi aħna nafu li l-sin jibqa' ħaj il għaliex huwa ħaj, il għaliex huwa dinamiku, il għaliex jiżdied kliem miegħu. Minix ngħid li għandna ninsew dan il-kliem sabiħ għalija huwa sabiħ ħafna. Imma l-sin jinbidel. Ma xajdu, issa per eżempju naf. Ma x'nistgħu nagħmlu biex għall-inqas però ma nitilfux. Ekku.
in-nies il-Maltin ikunu hemm bżonn li jridu li ma jitilfux il-Malti sewa. Jiġifieri kliem li daħal mill-Ingliż huwa importanti ħafna, tixxuttja, tiskorja, taffordja, dawn ma jistgħux ngħaddu mingħajrhom. Imma mbagħad issa jekk niġu f'sitwazzjoni illi l-Maltin jibdew jgħidu last week mort għamilt 2 days Londra u ġejt lura Wednesday ta' wara l-Easter. Jekk x'ikun ġara, ġifieri jkun ġara li l-lingwa tinbidlet jew kollu morna l-baħar. Hawnhekk nikkwota lil Ġuse Diakonu, barbarizmu da. Ma hekk qed jiġri f'Ċekkem hemm, sewa ġifieri llum in-numri ntilfu għal kollox u ma tgħidx 5 minuti 5 minutes kulħadd jgħid sewa 2 days u ġifieri hija kera dil-ħaġa. Jekk inti taħseb li mhux problema x'il-lingwa tinbidel u jagħmilha l-poplu, allura m'hemmx problema, ma jekk qalbek tuġak għal dil-ħaġa ġifieri hemm problema kbira sa ma nħossina. Ekku, ma meta taqra fil-ktieb tiegħek kliem sabiħ bħal huwa il-bħajra, it-tam, il-buż. Sa pereżempju da biex ikun sabiħ però rid ikollu użu sewwa. Tiegħu pereżempju nittama li toħroġ fil-ktieb il-ġdid insomma li ħireġ. Kien ġi fidejja fi żmien ilu kalendarju tal-bidwi tal-1848, 1848 jew 49 xi ħaġa hekk insomma. L-Akkademja tal-Bidja, dak iż-żmien kienet ħarġet kalendarju insomma, is-soltu kien ikun bit-Taljan, però dit darba ħarġuh bil-Malti u bit-Taljan għamlu sentejn u mbagħad ma raġawx iktar insomma. Però il-Malti tiegħu li kien maħsub biex jinftiehem min nies komuni sewa ma kienx maħsub għal-Malti safi. Hemm ħafna kliem veru sabiħ li llum il-telefon għandna bżonnu. Pereżempju darba minnhom xahar minnhom kien ix-xahar tal-ġelbin, pereżempju, ġelbin. Issa il-ġelbin aħna il-kelma ġelben nafu għabis, per esempio, id-dema ġelbnet maħaddeja, fem dik bis. Jew ġelben. Nizel ħafna dmuħ. Jew forsi x-xita ġelben mal-ħġieċ, ħaġek. Imma l-ġelbin propja tfisser. Dak li bl-Inglis jgħidu lu sprouting, iġifieri z-zerrija l-ewwel tfelles, u mbagħad toħroġ dik in-nebbieta sewa. Mela il-ġelbin huwa sprout. Ġifieri jekk għandna Brussels sprouts, pereżempju, illi jidher li m'għandniex kelma għalihom, jew bean sprouts, dak huwa ġelbin tal-ful jekk trid sewa. Jew inkella pereżempju il-ħemsi tfisser pulses. Kull ħaġa li għandha x'taqsam ma' ċiċi ma' eċetera. Ġifieri Pallazzu jekk trid ġifieri terġa' tirxuxta dik il-kelma sewa jekk tkun trid. Issa fil-fatt il-verità hi li fi Brussell hemm armata ta' traduturi sewa li qegħdin jippruvaw jagħmlu l-xogħol Malti. Hija biċċa xogħol kbira u diffiċli, però għandhom ukoll xi ħud jew ħafna minnhom għandhom rieda tajba, ġifieri. Ħanieħdu telefonata issa nkomplu nitkellmu. Hello. Hello, il-lejla tajba, żew. Il-lejla tajba lilek ukoll. Lilek fis-senju. Għandna l-ġużigat. ħafna dal-programm u inti tagħmel ħafna bħalu fuq il-lingwa. Però jiena kont se ngħid taħmar li jien dawn in-nies li qed jieħdu dax-xogħol kollu jippruvaw jżommu xi ħaġa ħajja li tagħna. Kollu narah li ħaġin. Għax bl-istess argument fuq ix-xandir għadek tisma' fuq programmi tagħkom ta' stess jiġifieri. Tiġi mara pereżempju tkun tabiba tgħidlek li l-mara biex tredda lil-bena tgħidlek tibbrestfeedja. Meta għandna kelma sabiħa u ġveru tredda bil-Malti. Il-Madonna reddet lil-bena. Iva. Mhux hekk aħna tgħallimna. U flok għażla qed ngħidu xelta. Veru, verissimo. Sforzat tabla bżonn. Veru. Ekku, u għaw l-iskandli jiddispeċini ngħid fuq ix-xandir stess. Min nies prominenti hu. Aħna nagħmlu min jistgħu ġveru. Inti m'intix waħda minnhom ħanejdek. Grazzi Sinjur. L-antija huwa li inkompli inkabbar, nsebbaħ il-Malti għalhekk jkolli daw il-mistikni. Għax forsi bniedem anzjan u bil-kliem antiku. Hija verità kbira, sewa ġifieri aħna nsewdu qalbna b'dak li qed jiġri. Sewa jista' jkun li aħna forsi xjuħ issa dejjem hekk naraw li ż-żgħażagħ jkunu qegħdin ikissru kollox u forsi ma jkunx il-każ. Veru bħalma tinti ċertu kliem
La daħal, ma qed inkomplu nżidu bla bżonn. Ekku. Il-poplu Malti irid jgħinna, sawa jekk il-poplu Malti jiddeċidi li irid ikisser il-Malti, m'hemm ħadd li sa. Iridu charity, issa jiena ħanikser regola, l-Ingliż jgħidu charity begins at home, right? Ġifieri mill-iskejjelu. Anka n-numri qas qed jgħiduhom bil-Malti l-numri Ingliż. It-tfal ta' għada ġifieri għal-jom li ta' 1955 hija xi ħaġa se tkun veru stramba. Veru stramba. Għandek raġun. Għankompli nismakom. Grazzi, sinu. Nirringrazzjak. Grazzi. Grazzi, nħu pjaċir li jkun hawn nies li jħobbu ħafna l-isim Malti. Imma fil-ħin li fadlinna, mela tkellimna dwar il-ktib tiegħek qiegħda fil-Ponta tal-Sini, semmejna il-fatt li se joħroġ volum ieħor simili għal dan, xek. Imma ħan nitkellmu dwar din il-pubblikazzjoni wkoll, għaliex barra minn hekk inti wkoll editur ta' Limnara. Limnara huwa magazzin li jitkellem dwar il-folklor Malti. X'tgħidilna dwar is-sem tiegħek issa, anke f'din laqda u xek. Jiena segretarju ġenerali tal-Laqda Maltija tal-Folklor. Fi żmiena kienet waħda taħdem f'dal-qasam, ġifieri din twaqfet uffiċjalment fl-1964 għal-bidu kellha x'taqsam ma' xi organizzazzjoni tal-Imnarja, mhux Limnarja, però mbagħad ġifieri uffiċjalment kien hemm Giuseppe Cassar Pulicino fiha insomma u xi nies oħra, wara sar magħruf Guido Lanfranco. Illum il-gvern għandu ħafna organizzazzjonijiet, ġifieri dak li huma festi nazzjonali, dak li huma taħdidiet pubbliċi għaw ħafna minn jaħdem f'dak il-qasam. Ġifieri l-Laqda tal-Folklor l-ikbar preġu, l-ikbar valuri li għandha li toħroġ il-pubblikazzjoni fil-familja, insomma b'xorti ħażin hija darba fis-sena, Limnara li kollha artikli fiha li għandhom x'aqsu mal-folklor, imma kemmilna f'dal-aħħar snin insomma kemm ili editorjien imma kif kontenti illi ma nibqgħux nitkellmu biss fuq il-qubbajt, fuq il-bigilla, fuq il-qassatat insomma eċetera. Ġifieri illum anki l-istudju tal-istorja orob ħafna lejn ċikku l-poplu. Ġifieri qabel din hija klixé, konna l-istorja kienet fuq il-grammastri, fuq il-ġenerali, fuq is-soldati, sewa. Fuq illum joqorbok iktar lejn in-nies jew x'għamlu n-nies, x'kienu jikru, x'kienu jilbsu, insomma l-ekonomija, insomma eċetera. Ġifieri is-soċjoloġija jgħidula. Allura f'dak il-kuntest kull ma jagħmlu n-nies huwa folklor, sewa. Għaliex il-folklor, dak li l-lum il-folklor il-bieraħ kien in-norma. Jekk pereżempju jien naf xi ħadd juri żwieġ Malti l-antika, dak kien iż-żwieġ. Ġifieri dak li jagħmel il-poplu huwa. Allura l-artikli li nġibu aħna somma huma daqsxejn waħda b'orizzonti usa minn tas-soltu. Imma anke l-artikli li għaw fija li mnara huma interessanti, huma ukoll parti mill-folklor tagħna. Pereżempju hemm artiklu sabiħ ħafna dwar il-festi reliġjużi f'Sali Pittoroq, pereżempju hemm artiklu ieħor dwar l-istejjer tal-ħares u l-waħx mill-kalendarju tal-bidwi. Ekku, ma xaġ, il-ħajja tal-bidem kollha hija folklor, jew tista' tkun sewa għada pitata. L-lum anki ngħidu aħna il-ħaġa komunissima li konna morru għand tal-forn dari u nixtru l-ħobs minn hemm forn tal-ħatab jew kellha artaħat kien ikollu x-xewa kont tieħu d-dix. Illum kien numru. Illum sar folklor dak, fi żmienna kienet ħajja komuni. Pereżempju, ara l-kliem kif jiġi, ngħidu għana il-forn qabel kien hemm l-espressjoni. Il-forn tieħu xejn mhux mellem. Mellem ġifieri trid tagħmillu elm sinjal għalhekk dik in-numru sewa ġifieri. Issa meta ngħidu aħna bil-Malti ngħidu dik il-ħaġa taf kemm tgħallem, pereżempju. Lum tlifta tgħallem ġifieri tħalli l-marka tagħha hekk tfisser proprja sewa tgħallem. Ġifieri qed tara ġifieri kull kelma għandha dinja. U jekk inti titlef ukoll l-artikolazzjoni ta' kliemek, dik il-biċċa xaħna mhux biss ġifieri jekk niġu nitkellmu bil-last week mort nagħmel 2 days Londra, li se jiġri jkun illi anki il-proċess tal-ħsieb se jbagħti sewa. Għax aħna qabel ma nitkellmu naħsbu
huwa importanti illi ninkomplu naħsbu bil-Malti, mhux naħsbu bl-Ingliż jew b'xi lingwa oħra. Issa biex inkomplu naħsbu bil-Malti, però b'xorta ħażina it-tarif li nakkwistaw irid ikun ukoll bil-Malti. Issa dik hija problema oħra nħossina. Għaliex fil-bidu meta beda jinkitab il-Malti, kienu joħorġu xi kitbiet bil-mezzi limitati ta' żmien. Kienu jippruvaw jagħtu t-tarif, kien hemm kodba fuq it-twelid, kodba fuq l-ikel, kodba fuq il-ġeografija, per eżempju, provaw dak il-mezzi ta' żmien. Per eżempju, ktib għal-qalbi ħafna kien jismu ktib il-qabla. Il-qabla kien għal-majistra sewa. U kien jagħti kliem tisix dan ma kienx maħsub għal xi ġuże kassar xi ġuże akulina, speċi kien għan-nies li kienu infermiera dak iż-żmien. U jsemmi l-ħjata tar-ras, per eżempju, u l-borqom u l-bxima dawn ma kollha ismiet illum jintilfu sewa. Imma l-puntu illi inti biex kompli taħseb bil-Malti trid tisma' it-tarif bil-Malti. Jiena nirringrazzjak illi ġbart dawn il-kliem u għattom jew nkella dammejtom ġo dan il-ktieb u il-ktieb li joħorġ sejdu ma joħroġ fadallu xejn. Ħafna darbi ma jkollokx kontrolli. Ma ġifieri il-manuskrittu għal-est qiegħed fl-istat ta' l-aħħar provi sewa, ġifieri nittama li mhux snin imma xhur oħra. Nkunu nistgħu nitkellmu dwaru meta ikun midbuħ. Jekk Alla jrid. Nirringrazzjak Giusy u nixtieqlek ħafna suċċess għal ġejjieni. Grazzi u ninsellem is-semija kollha.